Aktar kmin illum il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech laqa l-grupp mużikali Different Minds fl-uffiċċju tiegħu fid-Dar Ċentrali. Hekk kif il-ħadd li għadda nedew kanzunetta ġdida li tqajjem aktar għarfien dwar l-awtiżmu. Waqt din il-laqa Bernard Grech spjega kif laqtu l-messaġġ ta' din il-kanzunetta fil-waqt li qal li jeħtieġ li jkun hawn aktar sapport tal-mużika lokali, speċjalment dawk il-kanzunetti li jitrattaw temi importanti fosthom l-awtiżmu. Minnaħa tagħhom ir-rappreżentanti ta' Different Minds qalu li din il-kanzunetta kienet ilha fil-ħsieb għal 4 snin. Il-kliem tal-kanzunetta hu miktub mill-kitarrist akustiku tal-band Jason u bintu Nicole Mizzi. Huma spjegaw li l-kitarrist għandu l-awtiżmu u xtaq jagħmel aktar għarfien permezz ta' din il-kanzunetta. Din il-kanzunetta ġiet imnedija fix-xahar iddedikat għall-għarfien dwar l-awtiżmu u għandha l-isem Different Not Less fejn kellha rispons tajjeb ħafna mill-pubbliku.